Fl-ewwel 3 xhur ta' din is-sena skolastika kien hemm żieda fl-attendenza ta' tfal fl-iskejjel. Dan wara li l-Gvern nieda miżura ta' qotja ta' 400 euro fis-sena lil familji bidħul baxx. Dan bil-kundizzjoni li l-ġenituri jibagħtu l-itfal l-iskola regolarment. Għal dan il-Ministru għall-Familja u Solidarjetà Soċjali Michael Farrugia meta kienet jieħu sehem f'konferenza fejn saret preżentazzjoni ta' żewġ studji mill-Università ta' Malta dwar is-single parents. F'pajjiżna iktar minn 10,600 persuna huma single parents u għandhom tfal taħt 18-il sena. Dan ifisser li familja minn kull 9 f'Malta hija b'ġenitur wieħed. L-istudju li sħareġ it-titjib tal-kwalità tal-ħajja l-familji b'ġenitur wieħed wera li l-pis ħafna drabi jinġar mill-ommijiet li jrabbu waħedhom lil uliedhom. Dawn aktar xibqa' fuq il-benefiċċji soċjali minn meta jkunu għadhom żgħar. Il-Ministru Farrugia fakkar fil-miżura tal-in-work benefit, benefiċċju li jħeġġeġ biex aktar ġenituri joħorġu jaħdmu. Iżda minn dan l-istudju joħroġ li aktar minn nofs il-parteċipanti li ħadu sehem qalu li ma jafux b'dan il-benefiċċju. Il-parteċipanti fl-istudju qalu wkoll li jaqblu mal-miżuri tal-Gvern biex ikun hemm aktar kontroll fuq min huwa eliġibbli għal benefiċċji soċjali. L-istudju juri li 48% ta' single parents li qegħdin jaħdmu u jużaw il-child care centers għandhom opinjoni pożittiva ħafna fuq dawn il-faċilitajiet. Kienu biss ftit minn dawk li rispondew li għandhom opinjoni negattiva għaliex qalu li t-trobbija tal-ġenituri hija l-aħjar. Skont l-istħarriġ jirriżulta wkoll li 33% tal-ġenituri ma reġistrawx għax-xogħol. Fost ir-raġunijiet li taw huma minħabba li jridu jrabbu tfal jew iduru bit-tfal b'diżabilità. L-iktar xogħlijiet popolari fost ommijiet li wieġbu dan l-istħarriġ hemm xogħol klerikali ta' tindif u anki assistenti fil-ħwienet. Persentaġġ żgħir biss ammettew li ġieli jagħmlu xogħol illegali għaliex bżgħu li jitilfu il-benefiċċju soċjali.